Il-Kungress tal-Partit Popolari Ewropew li ltaqa' f'pajjiżna l-Erbgħa u l-Ħamis ukoll kien iddominat minn diskors dwar Brexit. Membri tal-Parlament Ewropew, mexxija minn pajjiżi tal-Unjoni Ewropea u kapijiet tal-istituzzjonijiet ilkoll kellhom xi ħaġa xi jgħidu dwar is-suġġett. Il-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk qal li Brexit għaqdet aktar lis 27 pajjiż membru tal-Unjoni Ewropea li issa f'sens ta' għaqda jridu jaħdmu aktar flimkien biex jassiguraw ġejjieni għall-Unjoni Ewropea. Jean-Claude Juncker, President tal-Kummissjoni Ewropea, qal li Brexit mhijiex it-tmiem tal-Unjoni Ewropea kif jixtieq il-President tal-Istati Uniti, iżda se tkun sors ta' avventuri ġodda. Il-mexxejja kważi kollha mhux l-inqas Tusk u Juncker referew għal ftehim ta' Ruma ffirmat fi tmiem il-ġimgħa li għadda u fissru l-importanza tiegħu għal ġejjieni tal-Unjoni Ewropea. Saret ukoll referenza għal sfidi oħrajn bħal dik tal-immigrazzjoni irregolari u l-kriżi tar-refuġjati.